Feluq ġimgħa fejn pajjiżna kiseb riżultati tajbin immens kemm fil-qasam ekonomiku kif ukoll fil-qasam soċjali, b'sodisfazzjon il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-Gvern se jkompli jistinka biex bħal investiment Amerikan ta' Crane Currency pajjiżna jkompli jiġbed lejh iktar investiment minn madwar id-dinja. Naħseb li dawn kienu ta' sodisfazzjon kbir kemm bħala Gvern kif ukoll bħala pajjiż għax qegħdin nerġgħu nuru mhux qed nistrieħu fuq il-riżultati li diġà ksibna minkejja li ksibna dan ir-riżultat ma għadniex bidejna fuq żaqna ngħidu issa wasalna għal dawn ir-records storiċi imma komplejna naħdmu biex inġibu aktar xogħol lejn pajjiżna. F'kollegament telefoniku fuq One Radio il-Prim Ministru saħaq li pajjiżna qiegħed f'sitwazzjoni li tant kemm qed joħloq postijiet tax-xogħol li hawn postijiet li se jkollhom jintlew mill-barranin. Madankollu stqar li x-xewqa tal-Gvern hi li jkollna nies imħarġa biżżejjed biex dawn ix-xogħlijiet jibqgħu għand il-Maltin. Il-Prim Ministru stqar li din il-ġimgħa pajjiżna kiseb ċertifikat li ġid qed jitqassam aħjar fost il-poplu bl-istatistiċi juru li naqas il-faqar. Kanna sodisfazzjon kbir din il-ġimgħa mhux biss li ġibna aktar postijiet tax-xogħol u 100 miljun investiment mill-Istati Uniti, imma wara li s-sena l-oħra naqqasna ir-rata ta' qatt, wara s-sena l-oħra naqqasna ir-rata tal-faqar, din is-sena naqqasna in-nies illi qegħdin fil-faqar naqqasnihom b'5,000. Dawn huma il-fatti ta' kif dan il-Gvern qed jara li jġib ix-xogħol, jġib il-ġid, imma dak il-ġid jitqassam aħjar. Ħarset il-Gvern edha wkoll fuq l-ambjent fejn l-iktar minn darba tul dawn l-aħħar 3 snin il-Gvern ra li l-affarijiet isiru bil-permess u mingħajr abbużi. Dan huwa Gvern ġifieri li mhux biss huwa pro-business imma l-azzjoni min-naħa soċjali joħodha kif nieħdu wkoll l-azzjoni min-naħa ambjentali. U bl-ambjent mhux titkellem trid, l-ambjent taġixxi. Hawnhekk Joseph Muscat semma fost oħrajn il-ġlieda li għaddejja bħalissa l-aċċess għal Manuel Island li l-Gvern qed jappoġġja u l-azzjoni li ttieħdet kontra l-operaturi tal-fish farms li naqsu milli osservaw il-liġijiet. Għaliex illi tkun pro-business saħa Muscat ma jfissirx illi kulħadd jagħmel li jrid. U jien sodisfatt immens illi qed nuru li dan huwa Gvern pro-business imma wkoll huwa Gvern pro-sens komun u pro-ċittadin. Fl-aħħar mill-aħħar aħna pro-Malta. Dik hija l-iktar ħaġa importanti li b'dak kollu li nagħmlu aħna pro-Malta.